Fir-riflessjoni tiegħi magħkom illum xtaqt li nirrifletti ftit dwar il-laqgħat tat-talb tal-mir. Il-laqgħat tal-talb tal-mir li forsi uħud minnkom ġieli attendejtu għalihom, uħud minnkom forsi ġieli smajtu xi avviż dwar dawn il-laqgħat tat-talb li rklamat x'imkien. U forsi wieħed jistaqsi x'inhuma dawn il-laqgħat. Nispjegalkom ftit kif oriġinaw dawn il-laqgħat li fil-verità huma laqgħat sempliċi ma fihom xejn ta' barra minn hawn, però hekk nista' ngħid li rajna tant il-grazzja tal-Alla taħdem f'dawn il-laqgħat. Fl-2005 niftakar konna morna pellegrinaġġ ġewwa Medjugorje. Jiena Koppja, Andrew Dorin Vassallo Grant, flimkien ma' grupp ta' pellegrini ta' nies. Kien propju wara li kont għadni kif irċivejt l-ordinazzjoni presbiterali. Jien sirt saċerdot fil-21 ta' Lulju tal-2005 u niftakar konna morna l-ħabta ta' Settembru tal-2005. Meta ġejna lura l-esperjenza ta' nies li kienu f'dal pellegrinaġġ kienet esperjenza vera qawwija, esperjenza ta' qatt iktar għal Mulej Ġesu, għal Omna Marija fil-ħajja tagħna, għal mumenti ta' talb flimkien. U niftakar in-nies kienu talbu biex nibqgħu nintaqgħu nitolbu flimkien. U jinftakar kontet fil-bidu isma' dana jista' jkun entużjażmu tal-bidu, imbagħad jisfissa fix-xejn u laqqas ħaq kemm nkunu ħlejna enerġija nagħmlu affarijiet. U allura qed nirreżistejt, però għadda ftit ġimgħat in-nies baqgħu jinsistu u għednejjew nagħmlu laqgħa sempliċi nintaqgħu nitolbu r-rużarju, ikollna l-quddiesa, ikollna ftit ħin ta' adorazzjoni flimkien. U propju l-ewwel laqgħa konna qed nistennew nkunu madwar 50 u fir-realtà konna madwar 100, niftakar konna tqajna fil-kappella ta' dar tal-Litiri tal-Unzjata l-ewwel darba. Minn hemmhekk konna morna għand is-Surijiet Franġiskani ġewwa l-Imsida għal minna ġiex laqgħat hemmhekk u wara ftit anke l-attendenza tant żdiedet b'mod konsiderevoli li bdejna nsibu knejjes ikbar u nduru diversi parroċċi f'Malta. Illum il-ġurnata laqgħat tal-mir isiru f'diversi parroċċi fejn niġu mistiedna min-naħa tal-kappillani u l-laqgħa tikkonsisti fit-talba ta' rużarju u fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, il-quddiesa u l-adorazzjoni Ewkaristika. Il-laqgħat huma xi ftit twalu, idumu madwar 3 sigħat dawn il-laqgħat. Nixtieq nikkummenta ftit fuq il-ħin, issib min jgħidli ma fażeħiden dawn il-laqgħat huma ftit twal, spiex ma titħajrux tqassruhom ftit. U meta nirrifletti fuqha din il-ħaġa ngħid le, ma nitħajjarx li naqsuhom ftit. Għaliex? Għaliex nemmen f'soċjetà fejn aħna ħafna maġlin fejn għandna ħafna x'nagħmlu li niddedikaw 3 sigħat għal Mulej Ġesu fit-talb huma stqarrija fihom infushom tal-fidi tagħna. Li qegħdin naslu fost ħafna affarijiet oħrajn li huma importanti f'ħajjitna, imma li ndedikaw il-ħin tagħna l-Mulej Alla tagħna. U allura naħseb dan it-talb u t-talb fit-tul fih innifsu huwa evanġelizzazzjoni tal-ħin. U interessanti eżistej li min ġie u daq dil-esperjenza ta' Ġesu ta' Marija f'dawn il-laqgħat tal-mir baqa' jiġi, baqa' jduq dil-esperjenza u l-ħin jaraħ itir. Kienu importanti daw il-laqgħat jgħinuna nifhmu kif il-ħin aħna ntuħ il-Alla. Fl-laqgħat forsi tgħidli m'hemm xejn straordinarju, l-Ewkaristija u rużarju, iva sistej. Dawn it-tnejn huma żewġ kolonni, żewġ pilastri li nemmen li l-Papa Ġwanni Pawlu II qabel ma miet rabat il-Knisja magħhom. Niftakru li fl-2003 il-Papa Ġwanni Pawlu II ħareġ enċiklik ittra apostolika fuq ir-Rużarju u kien iddedika sena lir-Rużarju. Fl-2000 kien ħareġ imbagħad ukoll l-enċiklika dwar l-Ewkaristija. Kienet propju l-aħħar enċiklika li Ġwanni Pawlu II kien tagħna bħala Papa kien ħareġa fi jum ta' 5 ix-xirka fl-lettra li kien jibgħat kull sena s-saċerdoti. Biex ngħidlek dawn iż-żewġ dokumenti, ir-Rużarju, Marija u l-Ewkaristija, huma l-aħħar żewġ dokumenti li Ġwanni Pawlu II jagħti lill-Knisja qabel ma jmur lura fih dan il-missier kif qalilna huwa stess fl-aħħar mumenti tal-ħajja tiegħu, ħalluni mmur għand missieri. Eżistijaj, mhijiex kombinazzjoni li l-Papa qabel ma ħallina rabatna ma' Marija u rabatna ma' l-Ewkaristija.
Nemmen ħafna l-Ewkaristija eżistija kif inhu t-talim tal-Knisja għandha tkun fiċ-ċentru tat-talb tagħna, fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna l-istranija. Aħna l-insara ma nistgħux nitolbu lil miċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Dik iddur qiegħda fil-fus, fil-qafas. Ma nistgħux aħna nivvintaw eżistijej ħajja tal-Knisja mingħajr Ewkaristija. Ma nistgħux inkunu Knisja mingħajr iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Allura eżistijej f'dawn il-laqgħat nifokaw ħafna fuq iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. L-Quddies niċċelebrawha, l-Quddies ngħixuha flimkien. L-Quddies ma neħtlux għaliha bħala nies li ma nafux il-xulxin, imma neħtlu għaliha bħala aħwa eżistijej. Il-Quddies hija l-istess kullimkien, imma l-mod kif niċċelebraw aħna tagħmel id-differenza. Ħafna drabi tisma' ħafna nies igorru fuq il-Quddies u l-gar ħafna drabi jispiċċalihom fuq is-saċerdot. Però kemm hemm bżonn nifhmu li l-Quddies nagħmlu aħna lkoll flimkien mas-saċerdot. Mhux mingħajru imma flimkien miegħu. U allura importanti hekk f'dawn il-laqgħat nenfatizzaw ħafna li aħna neħtlu għall-Quddies bħala aħwa flimkien. Għax l-Ewkaristija fiċ-ċentru eżistijej, hekk ir-Rużarju jrid iwassal għall-Ewkaristija jew ikun kontemplazzjoni tal-Ewkaristija. Ir-Rużarju naqduh mal-Quddiesa. Jew jgħinna biex nippreparaw ruħna biex niċċelebraw il-Quddies. Jew inkollha jgħinna biex inkomplu nikkontemplaw dak li ċċelebrajna fil-Quddies meta nitolbuh wara l-Quddiesa. Allura huwa mod kif eżistijej ngħixu anke l-verità ta' Marija li twassalna dejjem għand bina Ġesu. Hekk ir-Rużarju huwa maqud ħaġa waħda mal-Ewkaristija. Imbagħad nagħmlu ħin anke fit-tul madwar sigħa ta' adorazzjoni Ewkaristika f'dawn il-laqgħat. Adorazzjoni li animata li kull min ġie jaf kemm hija esperjenza tas-sew sabiħa. Esperjenza li tibdel, li tmiss il-qlub, esperjenza li tfejjaq. Ċertament li qegħdin fil-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija eżistijej dawn l-affarijiet jiġru. U l-importanti li nersqu lejh bil-fidi u nersqu lejh flimkien bħala komunità, mhux kulħadd ta' rasu. Hekk hija din l-esperjenza sabiħa li niċċelebraw fil-laqgħat tat-talb tal-Miera. Ħafna drabi f'daw il-laqgħat eżistijej nitolbu ħafna l-konverżjonijiet. Nitolbu għal-konverżjonijiet għaliex meta tħobb il-Ġesu fil-verità ma tistax tħobbu waħdek. Tixtieq li dawk li għadhom marfux l-imħabba tiegħu jibdew iħobbuh huma wkoll. Dik il-konverżjoni li aħna nifhmu biha fil-laqgħa tal-Miera. Li persuna taraf li hi maħbuba minn Sidna Ġesu Kristu. Allura f'daw il-laqgħat waqt li niċċelebraw l-imħabba ta' Marija lejna, l-imħabba ta' Kristu lejna, irridu li l-imħabba tfur fuq ħadd ieħor u nitolbu li ħadd ieħor jiskopri wkoll l-imħabba ta' Ġesu fil-ħajja tiegħu. Ħafna drabi nitolbu l-konverżjoni fil-familji eżistijej. Iva eżistijej, nixtieq li nibqgħu anke f'din id-direzzjoni li fil-laqgħat tal-Mier nitolbu ħafna l-konverżjoni fil-familji. Ħafna drabi eżistija realtà li mmissuha bidejna ta' spiss kemm niltaqgħu ma' familji li għaddu minn tbatija, żwiġijiet li jitkissru, persuni li jaħsbuha biex jisseparaw, persuni li jgħixu f'adulterju. Se tkun ir-risposta tagħna quddiem dan kollu eżistijej. Ċertament hemm bżonn għajnuna konkreta u prattika ħafna, però hemm bżonn għajnuna tat-talb. Irnoqogħdu attenti eżistijej illi ma nitfawx it-talb isu l-aħħar ħaġa. Kif jgħidu t-Taljani quando non posso più ricorro al buon Gesù. Meta m'hemmx aktar x'nagħmel indura lejn it-talb, le eżistijej. It-talb irid ikun l-ewwel ħaġa waqt il-proċess li jirranġaw l-affarijiet u l-aħħar ħaġa. Eżistijej aħna nemmnu fil-laqgħat tal-Mier li l-Mulej wieġeb it-talb tagħna. U rajnija, esperjenzajnija. Rajna persuni li rranġaw iż-żwieġ tagħhom. Rajna persuni li kienu telqu l-Knisja u ġew lura. Naraw persuni li jersqu għal-qrar wara li kun ilhom snin ma jqerru għax il-qrar ikun hemm saċerdoti apposta qrar u dimensjoni ħafna importanti f'dawn il-laqgħat. Huma mumenti fejn in-nies li l-hom ma jqerru jista' jkollhom iċ-ċans jintaqgħu ma' saċerdot li lest li jismagħhom, jisma' l-istorja tagħhom u jiċċelebra magħhom il-ħniena tal-Mulej għalihom. Iva eżistijej. Anke dan kollu nibqa' ninsisti fil-kuntest ta' familja. Ħafna drabi aħna quddiem tant kriżijiet, fallimenti, xi drabi naħsbu pereżempju li divorzju jkun soluzzjoni.
Għal uħud id-divorzju huwa salvazzjoni tagħhom mill-infern li jinsabu fih. Però għalina li nemmnu s-salvazzjoni tagħna ġejja minn Ġesu eżistijaj. Ma tiġix minn xi liġi, imma tiġi minn relazzjoni ma' Kristu li jitlobna biex ninbidlu. Il-kelma tal-konverżjoni hija tema importanti ħafna fil-laqgħat tal-mir, mhix tema popolari, però hija tema ħafna importanti. Għaliex meta trealizza li huwa int li trid titbiddel u mhux tistenna li ħadd ieħor jitbiddel. Mhux tipprova tibdel il ħadd ieħor. Mhux ħadd ieħor tħobbu jekk jitbiddel. Però fil-laqgħat tal-mir nenfasizzaw ħadd ieħor jitbiddel jekk inti tħobbu. Hija din il-verità li jiena nemmena bis-sħiħ maħbub inti bħala saċerdot. Forsi dak minnkom li ġieli segwejtu laqgħat tal-mir kemm il-darba nħobb insemmija. Li meta sirt saċerdot kont ħadd deċiżjoni li ma nistenna l-ħadd li jitbiddel jekk qabel ma nħobbux. Għax ħafna drabi aħna rridu li nies jitbiddlu biex imbagħad naċċettawhom, biex imbagħad inħobbuhom. Mentri Ġesu urina bil-maqlub. Ġesu urina li l-ewwel iħobbna u meta niskopru kemm aħna maħbuba, imbagħad għandna l-possibilità li nistgħu nitbidlu. Allura sistejvi aħna nitolbu għal-konverżjonijiet fil-laqgħa tal-mir, u l-konverżjonijiet fiż-żwieġ u fil-familji. Għax nemmen u konvint li l-imħabba li hija Ġesu kapaċi tibdel in-nies. U nixtieq nagħmel appell minn qalbi. Appell minn qalbi. Nixtieq nagħmel appell mu speċjali fejn hemm kriżijiet fiż-żwieġ u l-familja. Ejjew għal dawn il-laqgħat. Ħallihom ikunu mumenti li jfejqu żwieġ tagħkom. Ħallihom ikunu mumenti li jaqdukom flimkien bħala familja. Nixtieq nagħmel appell il dawk li tbedu minn Ġesu, tbedu mill-Knisja, anke jekk ilek ma tersaq lejn il-qrar, anke jekk ilek ma titqarben, ejja għal din il-laqgħa. Nixtieq nagħmel appell għal dawk li qegħdin f'sitwazzjoni ta' relazzjonijiet irregolari, dawk li qegħdin jgħixu f'adulterju. Min qalbi qed nistedinkom ejjew għal dawn il-laqgħat. Ċertament ma tistgħux titqarben jekk ma teddux minn ta' konverżjoni jekk qed tgħix f'adulterju, però jesma' l-kelma t'Alla. Jitlob magħna, irridek magħna, qed nistiednek magħna. Anke qed tgħix f'sitwazzjoni ta' dnub, m'intix maqtuħ minna, irridek magħna. Nixtieq inlaqqek ma' Ġesu li jinek tagħmel esperjenza tiegħu. Anke jekk taħseb li inti l persuna li jew f'Malta, f'għawdex fid-dinja qed nistiednek. Nixtieq tkun magħna, l-laqgħat tal-mir mhumiex miftuħin għal minnu qaddis għal minnu tajjeb. Ma miftuħin għal dawk kollha li huma ċċana li jiskopru l-maħabba ta' Ġesu fil-ħajja tagħhom. Dawk li jafu li huma midinbin, dawk li huma dajfa fid-dnub tagħhom. Qed nagħmellek appell stedina minn qalbi għażiż hija, għażiż uħti, f'ismi personali bħala saċerdot. Qed nistiednek f'isem Marija, ommok u ommi dillhom tagħna tas-sema li tinqat' magħna fit-talba tar-Rużarju kif kienet mal-Apostli fiċ-ċenaklu. Nistiednek fis-sema wkoll ejja ħadd iltaqa' ma' bina Ġesu f'dawn il-laqgħat. Nistiednek f'isem Ġesu li jkun preżenti fl-Ewkaristija mqazza. Ġesu li għalinna ejju għandi. Ġesu li jistiednek ejja għandi. Ġesu jridek tmur għandu, jridek tiġi għandu. Il-les li għandok għandu ejja. Ħafna drabi eżinstij, meta ngħaddu momenti jibsa, kulħadd jirreferina, mur kellem dak il-fader, mur kellem dik il-sister, mur kellem dak il-counselor, mur kellem dak il-psychologist, mur ħu parir. Huwa kollu tajbin daw l-affarijiet, walla jalla nibqgħu nagħmluhom. Per jew nitalmu ngħidu mur għand Ġesu wkoll. Mur għand Ġesu. Mur għand Ġesu fl-Ewkaristija. In-nies jistgħu jtuk parir, in-nies jistgħu jtuk support, in-nies jistgħu jtuk kuraġġ. Imma Ġesu jista' jagħmel xi ħaġa. Xi ħaġa li jien u int ma nistgħux nagħmluha, u jista' jagħmel xi ħaġa. Fil-qatt tal-mir aħna nesprimu din il-fidi tal-Knisja sistej. M'għandna xejn speċjali fil-qatt tal-mir, m'għandna xejn li hu tagħna, xejn partikolari. Niċċelebraw dak li tagħmel il-Knisja f'sempliċità kbira. Però l-attendenza anke numeruża fihom tixed kien verament qed ikunu esperjenza qawwa ta' Ġesu, esperjenza ħajja tal-qawwa tiegħu, esperjenza ħajja tal-preżenza ta' Omna Marija fostna. U għalhekk nixtieq nistiedinkom u speċjali xardu l-kelma, ġibu l-ħadd ieħor magħkom, organizzaw trasport għal min ma jistax jiġi. Ejjew naqdu flimkien ħalli flimkien eżistijaj fis-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha mhux naqtaw qalbna, mhux inċedu issu m'hemm xejn nistgħu nagħmlu. Li mmorru f'riġlejn Ġesu hija ħafna u rridu nagħmluha ma noħduhiex for granted, nagħmluha bil-fidi. Għalhekk jekk issa f'dal ħin illum
qed tħoss il-mulej għamillek din l-istedina, ejja l-aqtal mill-li jmiss.